Il-ġenerazzjoni kollha tal-elettriku f'pajjiżna qed isseħħ mit-3 power stations li l-kumpanija Enemalta għandha f'Dellimara. Dan wara li fit-23 ta' Diċembru li għadda l-interconnector bejn Malta u Sqallija ġarrab ħsarat kbar. Il-maġġoranza tal-ġenerazzjoni tal-elettriku ġejja mill-impjant tal-Electrogas li kapaċi jipproduċi aktar minn nofs l-enerġija ġenerata bħalissa, jiġifieri 210 megawatts. L-impjant tal-BWSC li nqaleb għal gass qed jipproduċi 153 megawatt ieħor biex flimkien dawn jipproduċu 363 megawatt. Biex jitnaqsu l-interruzzjonijiet, l-Enemalta qed ħadem ukoll it-tielet impjant bid-diesel biex jilqa' żieda fid-domanda. Il-pannelli solari fuq il-bjut qed jipproduċu medja ta' 95 megawatt ta' enerġija. Qabel ma nqalet il-ħsara fuq l-interconnector, pajjiżna kien kapaċi jiġġenera 753 megawatt u issa b'din l-interruzzjoni l-impjanti ta' Dellimara weħidhom qed jiġġeneraw 553 megawatt. Dan ifisser li mingħajr il-power station tal-Electrogas konna se nkunu qed niġġeneraw 353 megawatt, 100 megawatt inqas mid-domanda meħtieġa f'Jannar u 200 megawatt inqas mid-domanda fix-xhur tas-sajf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.